Habib, inselmilkom għal video ieħor. Illum l-esperiment li ħanagħmel, għax esperiment ħanagħmellu, ħanaqsam sufarina min-nofs. Tgħidu li kulħadd jaf jagħmel, jaqbadu jagħmilha waħdek u tinqasam. Le, min-nofs mhux hekk imma hekk. U naqsama sufarina min-nofs hekk bla ma nuża għodda xejn bidejja. Tgħidu li kif jista' jkun? Jista' jkun ħbieb. Mela ħanu likom kif. Mela, s-sufarina tajjeb, taraw, issa, nqabbada s-sufarina, importanti. Issa forsi tgħidu li s-qabbadta, imma jiena mettilkomx din s-sufarina, qedtilkom kif taqsam s-sufarina minn nofs. Tittaħraqha kollha importanti ħbieb. Għax ma tinħaraq sew l-esperiment ma jsirx tajjeb. U nipoġġija naqra hawnhekk hekk tu naqċan staxħraq tidejja. Issa naqbad din is-sufarina nitfaħħa hawnhekk tarawha narawha ħbieb. Fuq idejja nafa sew tittafas ħbieb ta' u taraw nofs is-sufarina law u nofs is-sufarina naħa l-oħra. U s-sufarina qasmet minn nofs, rajtu huwa ħbieb. Ipprovawha. Faċli ta'. L-importanti kif qed ngħidilkom taraw wara maħruqa, forsi ma temmux taraw. L-importanti li taħarqu s-sufarina sew, dik importanti ħbieb. Għax ma tkunx maħruqa sew s-sufarina ma tiġix hekk tara, għandek nofs din naħa u nofs din naħa l-oħra. Issa forsi jgħidu li ovvja ħraqt inti, ma jiena mettilkomx din is-sufarina tilkom kif taqsam sufarina minn nofs, issa sa fejn fien. Dan anka hekk għandek tazza, timliha bl-ilma tiġi tazza bl-ilma, imma xogħol tibqa tazza, u s-sufarina l-istess, ħraqta ma waqgħu xogħol sufarina, jien ma tilkomx kif inhi hekk ħanaqsama. Rajdu waħbi bara, ippruvawha, tittaf suwa sew, l-importanti trik suwa li titaħraqha sew, kollha ttaħraqha. Għaxi t-farfar naqra l-ġimiet ta'lek, għaxi mbatt tibda ta'. U, meta dik sax, u paspieċi jinti li taħħa t-taħraq sew sufarina importanti, u plassek t-taħfasa sew. Issa, it-tfal ma nissuġirix li għamlu għahedhom, għallin għasgħom xaħat kbir, ta' qabdilhom s-sufarina u, tajjeb, u meta t-nħaraq s-sufarina mbatt, jitfaw fuq it-tfal, taħluwa tibred daqxej, u t-tfal kemm jafsu biss. Għax jekk tużaw it-tfal jużaw forsi s-sufarina u għek jistgħu l-ħasat weġġew jew jinħarqu jew jagħmlu xi traċedja u mhux sew, jiena il-magics u l-esperiment li nagħmlhom mhux biex iweġġgħu ħadd ieħor biex nintertenja. Imma mbagħad kif qed ngħidlek u dan kemm ċertu affarijiet li ma kusta jagħmluhom it-tfal weħedhom, allura jkollhom bżonn għajnuna ta' ħadd ieħor u ngħid it-tfal biex ċertu affarijiet ma jżattux jagħmlu weħedhom għax iweġġgħu jistgħu u jbagħtu l-konsegwenzi wara. Nispera li l-esperiment oġu kon ħbieb, esperiment ħafif, importanti qedilkom taħraq is-sufarina sew, tajjeb, taħraqha sew, u taħfasha sew bejdejk. Grazzi ħbieb tal-ismajtuni. Narakom għal-video ieħor.